Lura fuq il-palk ta' Pjazza Teatru Real live mill-Belt Valletta. Bħalissa edin fil-proċess tal-voti, qed ħossuh leċitament? Għina ġuħet nħosbu ħaġa. Din id-darba nixtieq nippreżenta premju kemm xejn speċjali. L-Anja tal-Poplu tul is-snin tagħti premju jismu l-Anja li tibqa', li huwa rikonoxximent b'ħidma fit-tul favur il-kanzunetta Maltija. Premju li l-Kumitat l-Anja tal-Poplu jagħtu għal kontribut b'saħħtu u kontinwu f'dan il-qasam. Personalitajiet li ingħataw dan il-premju kienu ħafna fosthom il-Budaj, Freddy Portelli, Joe Frigieri, David Azzoppardu, Walter Mikallef, Greenfields, Charles Camilleri, Dominic Gallia, Filip Vella u ħafna oħrajn illi żguru ma' ismijiet illi huma sinonimi mal-mużika Maltija. Nitlob għalhekk ir-reġija biex twassilna dan il-feature mħejjem il-Fondazzjoni M3P li huwa proġett marbut mal-istorja tal-mużika Maltija illi tistgħu ssibu ħafna iktar dwaru fuq il-sit m3p.com.mt. Dan il-feature se jgħidilna minnu r-rebbieħ propju ta' dan il-premju, l-Anja li tibqa'. Għalhekk għalikom l-Anja li tibqa'. Martin Attard, twilet fis-7 ta' Settembru 1957, iben Mary u Carmelo. Fit-tfulitu kien ħobb jisma' lin-nannu tiegħu Janni. Ta' 7 snin imbagħad tsitu xtratlu kitarra żgħira u kienet laxqa ta' Martin idoq fuq din il-kitarra waqt li nannuh Janni jew tsitu tkanta. L-ewwel kordi fuq il-kitarra Martin tallimhom mingħand it-tziju tiegħu Giusy, tziju li kien idoq mal-banda Stella Maris. Meta tal-familja raw kemm Martin interessat fil-mużika, xtrawlu kitarra kbira u żagħżugħ beda jitgħallem il-kodba. Ta' 16-il sena, Martin beda jdoq it-tambur mal-banda ta' San Ġiljan. Kien jisma' ħafna mużika Ingliża u Taljana ta' żmienu u mħajjar minnhom beda jikteb il-melodiji u l-versi, l-aktar lirika ta' mħabba. Martin iltaqa' ma' Evelyn li aktar tard saret martu u leħen Evelyn kantalu l-ewwel kanzunetti li kiteb waqt li hu kien idoq il-kitarra. Lil Evelyn għallima l-kitarra wkoll u ġieli kienu jmorru jdoqqu u jkantaw flimkien bħala duett f'postijiet differenti. Hawnhekk naraw lil Martin meta kien idoq il-Caravel f'Taslima. Martin beda jikteb u jkanta fil-Festival l-Anja tal-Poplu ma' Mario De Bono, fi żmien meta f'dan il-festival il-kanzunetti kienu jkunu akkumpanjati biss bil-kitarra. F'dan il-festival, Martin sab lok fejn seta' jesprimi dak li jħoss permezz tal-kanzunetta. Beda jikteb kanzunetti ta' protesta, kontra l-erda tal-ambjent, kontra r-rejba għal-flus, kontra d-differenzi ta' klassijiet u kontra dak kollu li jeddet lis-soċjetà. Bħal din il-kanzunetta li kantat Merga, Belt fuq il-baħar. Baħar ċar nadif kaħlani, ħalu qatt maraw intin. Din Antonella Vassallo, il-preżentatriċi, qed kanta l-kanzunetta li kiteb Martin tal-Gen Man. Dinja tal-Gen Man, pajjiż tal-Gen. Martin kiteb ukoll kontra l-vandalizmu fil-kanzunetta l-Għaliex, illi kantat Evelyn. Imma l-aktar kanzunetta ta' Martin Attard li tibqa' magħrufa hija Pajjiż tal-Mickey Mouse. Hija r-reazzjoni ta' Martin għal dak kollu li jiġri madwarna, jew pjuttost dak li ma jiġrix, hija ċanfira lis-soċjetà passiva, bi stil umoristiku. Konna wadna ngħixu f'pajjiż tal-Mickey Mouse fejn ta' fuq jiġbdu l-ispaga waħna l-pupazzi nimmarċjaw. Il-kanzunetta Il-Pajjiż tal-Mickey Mouse. Mela, sinjuri, din hija kanzunetta illi kellha kliem u mużika ta' Martin Attard u kanta John Bundy, il-kanzunetta Pajjiż tal-Mickey Mouse. Din il-kanzunetta kantata minn John Bundy rebħet l-Anja tal-Poplu fl-1995. Rebħat fisser li wara 18 sena li nieħu sem f'dan il-festival li fih ġej darbta it-tieni. Fl-aħħar mistitni xorti li niġi l-ewwel diska
Dil-kanzunetta anzi, Pajjiż tal-Mickey Mouse, kantata minn John Bandi, klimu mużika tiegħi, u li biha u rejt meħsibijiet li kelli f'moħħi fuq x'inhu qasijiet f'dal pajjiż. Sena wara, fl-1996, kanzunetta bl-Ingliż ta' Martin Attard rappreżentat lil Malta fil-Festival Internazzjonali tal-Greċja. Kanzunetta b'messaġġ kontra l-gwerra, Loving Each Other, kantata minn Margaret Mercia u Colin Dogo. Let's love each other, love one another, and stop this crazy war. Martin kiteb ukoll għatta kanzunetti għat-tfal u ħafna minnhom kantathom bintu Desiree. Xita xita melħalli jikber il-ħaxix il-bebux joħroġ jittawal ix-xemx tidħol taħt il-frix. Martin Attard kien ukoll fotografu. Kien wieħed mill-fotografi uffiċjali tal-Gvern, impjegat fid-Dipartiment tal-Informazzjoni. Dan ix-xogħol laqgħu ma' għatta dinjitari li żaru pajjiżna. Iżda minn barra ritratti waqt xogħlu, Martin kien ħobb jiġbed diversi ritratti kemm f'Malta kif ukoll meta jsifer. Dan wieħed mill-aħħar ritratti li ġibed Martin fil-Kroazja, fejn ix-xemx niżlet fuq ħajtu nhar it-23 ta' Lulju 2015. Fejn darba mħabbitna tellejna ħeli bal-firda ta' destin. Ma kienx faċli li l-katafru ta' Martin jinġib lura Malta mill-Kroazja. Iżda blajnuna ta' ħafna Maltin, Martin wasal lura f'pajjiżu fejn qed jistrieħ fis-slim. Il-kontribut ta' Martin Attard tal-kanzunetta Maltija huwa sinifikanti ħafna. Il-lirika tiegħu bla kantunieri saret il-karba ta' ħafna. Il-ħsibijiet friski tiegħu saru messaġġi qawwijin permezz tal-kanzunetta. Għal ħajtu u għall-arti tiegħu, Martin Attard tassew jixraqlu l-unur, l-għanja li tibqa'. U l-vers tal-poeta ħal-twilet mill-ġdid u sar ta' qalbu jisir. Sinjuri, biex jippreżenta l-anja li tibqal din l-40 edizzjoni tal-Anja tal-Poplu nistieden fuq il-palk lil Noel D'Amato bħala membru tal-Kumitat Anja tal-Poplu għal dan l-aħħar 30 sena. Nistieden ukoll fuq il-palk lil Enric Tabone u Andrew Paċ mill-Fondazzjoni M3P. U fl-aħħar nistieden fuq il-palk lil bint Martin Attard lis-Sinjura Desiree Attard. ċabċipa, Sinjuri. Et nistieden fuq il-palk propju lill-membri tal-Fondazzjoni M3P għaliex Desiree Attard xtaqet tagħti premju speċjali b'rikonoxximent għal ħidma tal-M3P. Ir-rappreżentanti ta' din il-fondazzjoni qed jilqgħu il-kitarra li fuqha Martin Attard kiteb Pajjiż tal-Mickey Mouse kif ukoll kanzunetti oħra. Din il-kitarra se tinżamm bħala parti mill-patrimonju kulturali ta' pajjiżna. Sinjuri, applaws u proset lill-Fondazzjoni M3P tax-xogħol siewi ħafna illi dan il-pajjiż għandu bżonn sabiex il-mużika u l-arti performattiva tibqa' tiżviluppa. Issa se ngħaddu biex Noel jagħti il-premju l-għanja li tibqa' lil Desiree fisem il-mibki Martin Attard. Ngħaddu issa biex nisimgħu disk għandi vizzju ngħid diska, però propju qed jgħidu li ngħid kanzunetta. Vizzju tiegħi dan aħfruli. Għal kanzunetta illi Martin Attard tiċċelebra dak kollu li għamel għax l-iktar waħda li hija sinonima miegħu. Tafuha żgura smajtuha u jkanta bniedem li m'għandu bżonn. Ebda introduzzjoni, sinjuri għalikom, Pajjiż tal-Mickey Mouse, John Bandi. Qal li f'Malta mawx muntani waslu u wasla sal-widin fost tajers friġis wel f'ħaġoħra taraw muntani ta' terrapin
Min qal li f'pajjiżna m'għandniex ħdura, ħarsu bibni xi talin. Għaxek kif toqrob l-elezzjoni, toħroġ il-ħdura fajn il-Maltin. Għanismakom. Konna għadna nejxu pajjiż tal-Mickey Mouse, fejn ta' fuq jiġbdu l-ispaga, waħna l-pupazzi nimmarġjaw. U jekk ma rridux nibqaw pajjiż tal-Mickey Mouse, jeħtieġ nagħmlu xi ħaġa biex lilna jirrispettaw. Min qal li dal-ġens mhux b'qalb ta' zokkor, ħarsu biblejn xi talin, għax hekk jaqflukom ġo kordin, perswas li tiġu meħlusin. Flimkien konna għadna pajjiż tal-Mickey Mouse. U jekk ma rridux nibqaw pajjiż tal-Mickey Mouse, jeħtieġ nagħmlu xi ħaġa biex lilna jirrispettaw. Min qal li dal-pajjiż mhux b'qalb ta' zokkor, fakru fil-ħaddim tal-gvern. Jaħdem jistinka bla ma jiġba, laqwa mad-disa iparparlem. Min qal li maħniex ambjentalisti, kull ma nagħmlu kollox ġieħ l-ambjent. Kaċċa non żmulat neqirdu, għax kuntent jien, kulħadd kuntent. Flimkien konna għadna nejxu pajjiż tal-Mickey Mouse, fejn ta' fuq jiġbdu l-ispaga, waħna l-pupazzi nimmarġjaw. U jekk ma rridux nibqaw pajjiż tal-Mickey Mouse, jeħtieġ nagħmlu xi ħaġa biex lilna jirrispettaw. Jeħtieġ nagħmlu xi ħaġa biex lilna jikkalkulaw. U minn dakinhar sal-lum ma nbidel xejn. Grazzi maestro, grazzi lilkom, grazzi kulħadd. U grazzi lil Martin Attard. Sinjuri, John Bundy. U issa se ngħaddu dal-waqt biex naraw recap ta' 18, ta' 12, għax 18 fis-semifinal, ta' 12 il-kanzun